Nel-għawkom -um l-għura Grace tinsab insab maħna u koll, e, Grace li fil-fat ġit biex titkellem maħna. Għarraġuni li Grace e, tamel parti mill-Self Help Group, etnaj tajja pe Grace. Iva, s so, tajt. jina namel parti mil self Help Group li jorganizzaw il-Richmond Foundation kull-ewel erba ta' xar. nel taqaw nixerjaw bejnietna l-esperienzi li nkunu għaddejjien minnom natu saħħa u tama li l-xulxin biex inkomplu meċin fil-ħajja ta' kol jum kem jista' jkun normali. ħan u ftit, ħan u ftit, Grace. Aktar kbir xin konna din emmek edin li ftit em barra, konna din nihdu f emmek. Għatli li li emmet fal id-dar Uħm, diħu vera. Iva, jena għom ta' t-tfall. Proset, kemm għandhomet għadaw t-tfall? 14 u 11. Ej, proset, proset. Minna ħatijak, inti t self-help group, t-naqqat ma' persuni uħra id-din jużaw Richmond Foundation, inti t-tfall, għajnuna, responsabiltajiet, per eżempju per eżempju, jiena li jian support minn tal-familja. Um, Jajnuna ħafna, per eżempju, il-lum sajru li juma, iġu għalija dik, jia xaħġa kbira għalija, rigal gbir u għandi xi xinkun grat għalijom. Proset, proset. Il-familja, il-familja, um, t-sapportja li Grace uh, t-mur f-self-support group? s-sapporti għadi? Iva, li li s-sapporti għamni ħafna, s-sibt ħafna s minn min tal-familja. Um, pero eh, li tkun f-self-help group u uh, importanti għalliġ daw nis ma jista jifmek kik minnom iktar. Ma jistaw, speċi jumma ik jifmuk iktar mill jistaw jifmuk tal-familja, għaxekun u għaddu mill-istess uġi, mill-istess d forsi fiskali livelli differenti, però li wieħed jitkellem hija diġà terapeutika minna nnifisa u hija wkoll holistika, holistika fis-sens illi qed titkellem qed iserraħ il-moħħ, qed iserraħ il-qalb u anka il-fiżiku għaliex il-memx fiziku min il-mentali, memx mentali min l-spirituali. U daw kumma tlet eh, affarijiet importanti il min waħda wahda minnom ma tkunx t-istatejx ħajja sodisfaċenti. Fil-fat jena naqbel mijak perfettament kemmu importanti li persuna titkellem maħatiħor. Pero mux li titkellem, kem huwa kapaċi li persuna tiqaf u tisma lill individu Sfortunatament, il-lum il-ġurnata tant il-ħajja saret maġla minn ħaġa l oħra minn xola, d-dar, mid dar għall-skola, illi ma tanċ natu kas li l-ismiħ li nisimaw li l-persuna li tkun ġarbet um, jew forsi għaddeja minn momenti diffiċli fil-ħajja tagħha uh, fej jitħol il-saxħa il tal-moħ. Prosef, tal prosef, edin um, nitkelmu dwar self-help group. Per eżempju, Grace, kif skoprejtu dan il-grup? Għalix wasalt dan il-grup? Uh, Jiena uh, skoprejt, skoprejt il-grup, jiġifiri um, uh, by word of mouth, kontet nitkellem ma xaħat, u, uh, u koll jiġifiri uh, inkuraġġini li nibda E, immur dan is-self help group u fil fat kont dejt immur u koll u nati koll il-ħin minn tijaj għal volontarjat. U għal programmi speċjali bħal daw, per eżempju, jew bazars, um, uh, fundraising activities, bħal e, ma melna fissaj, fil barbecues u milux kanna klaw koll. Proset. Dawnu ma process. Korraġġament. Wieħed nota li minn dawn il-gruppi dejjem qed naqsmu esperjenza ma' persuni oħra. Kulħadd ikollu ambitu fil-ħajja li ġej minnu. Ta' kulħadd huwa differenti, però finalment hemm meta wieħed jiżen dak li kollu qed eh, iġor tiegħu ma dak li qed iġor ta' ħadd ieħor, xi kultant hemmhekk bis-saħħa ta' dal-grupp nistgħu nasu ngħidu na żomm. Il-pistija mhuwiex il-daqs il-pista din il-persuna għomek. U għaxaħġa li tajn u għet il-liħor. Kem jirrifletti dan fuq il familja bat? Inti, me ta' tsa' sal, biex semmejt li għandeg zewx t Perswas li il-sena skolastika għandek għafna studju, riċerka, etc. t iduru id-duru għalajnuna minn għandeg. Um, ittyom, it jom il-support li jemżon għaj li naqra dwar. Iva, Iva, jom ħafna s-sapport, u kifet tajt inti da kull ħat il baggage tijaw. Ġifiri, inti għandek il baggage tiegħek, jinn għand il-baggeċ tijaj xinġor u fl-istess ħin li nejn li t-fala li jgħu ta', sod, ta sodisfazzjon kbiri li jankan namlu l per eżempju jgħu riċerka li, li kollom bżon għall-istudju ta' hum process. Jiena fil-fatt metet nara persuna li jada tuza il-self help group, dana nara wieħed mill-akbar achievements li wieħed jista jsib għaliex najdu għek. Il-ħajja, 24 sija kull jum, 7 jim fil-ġima, jem challenge kontinu għaddej. Għalix, il-challenge mux fiqin nifsek ma dawk ta' madwarek kif sa' ti kopja mal komplement Forse minnaħati għagrejs, i kollok tati Mbarra diversi għanna diversi um, telespettaturi. Telespettaturi li jahzbua darba darba darbtejna, xikultanti għajdu le, jien wahdi nasal. Taħseb li wahdek tasal, taħseb li tamin tistaqsi biex tuża s-servizzi, kuj kollok tuħsa messaċ jemmek. Jiena ki messaċ li nati u li E, ma jattawx album li net jamlu kuraċ li titlo plajnuna muwix sens, muwix sinjal ta' djufija, għanzi uwa sinjal ta' saħħa mentali u koll illi bdik il-telefonata għanti għed tejn l nifsek, u għed tejn il-tamadwarek u koll għalix wara kollox dinija ċirku id-dinja hija ċirku jiġifieri jekk ħadd effettwani xi xa ħaġa fuq pereżempju l-kondizzjoni tiegħi, jiena ma nħobbx insemmi kun l-kondizzjoni tiegħi x'inhi, però ma nistix ngħid naqqas bipolar. Dak li kun tajlu bipolar forsi jitħaw daqsxejn għaliex hija l-kelma teknika, il ġargen tekniku tal-psikologisti tal tal u il-psikoterapisti u eccetera u eccetera. ħares ma kienu xuma wara kollox illi enuni u reġow li li għamqaw erġajt no. um omt mil ġedijt fuq saqajja u naf il-boundary għaj naf il-limitazzjonijiet għaj xinuma illi meta ammettejt li għandi met din il-kondizjoni ta' saħħa mentali, Jiena diġa għan kellin, diġa għandi nofs il-fej għan ġewa.